Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia ħabbar reviżjoni fil-policy għall-pompi tal-fuel. Id-dokument imsejjes fuq 10 bidliet prinċipali jitkellem dwar il-limitu massimu ta' numru ta' pompi tal-fuel f'Malta u f'Għawdex, filwaqt li l-pompi mhux se jkunu akbar minn 1000 metru kwadru. Fil-fatt id-daqs tal-massimu tal-pompi se jitnaqqas b'2000 metru kwadru hekk kif oriġinarjament il-massimu kien jitlaq għal 3000 metru kwadru. Il-policy il-ġdida tgħid il-pompi eżistenti u li qed joħolqu impatt negattiv fuq l-ambjent biss jistgħu jiġu konsidrati għal relokazzjoni. Importanti wkoll ta' min jinnota illi din il-policy ġdida ħad applika kemm għall-applikazzjonijiet li għandna pendenti, ġifieri di ħadd indirizza issues li qed niltaqgħu magħhom anke f'applikazzjonijiet li għaddejjin bħalissa u ovvjament għall-policies għall-applikazzjonijiet li ġejjin il qudiem. Siti li huma barra miż-żona tal-iżvilupp mhux se jkunu aċċettati. Fuq naħa iħares li jiġu rilokati fuel stations li qed ikunu ta' problema għall-ambjent urban, imma fl-istess ħin hemm is-salvagwardja għall-ambjent naturali u għall-areas li huma UDZ. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia qal li se jerġa' jiġi introdott spazju bejn il-pompi tal-fuel il-ġodda u binjiet partikolari. Mhux se jkun aċċettabbli li tinbena pompa tal-fuel f'distanza ta' inqas minn 9 kilometru minn pompa oħra eżistenti. Il-bini tal-pompi ma jistax jaqbeż is-7 metri joli. Intant il-Ministru għall-Ambjent qed iħares il-qudiem għat-tibdil fit-trasport. Naħares il-qudiem issa biex id-diskussjoni tiddevja fuq kif il-pajjiż se jimxi lejn electric cars.